Inselmilkom jena Karl Xkembrinen għakom għal dan il-podcast Antenni Suspettużi poddati mal-awtorità żmienna miġġub lilkom minn PEN Malta. Podcast ġdid fjamant li fissa nitkellmu ma' awturi importanti li jeħtieġ jinstema'. Nsiru nafuhom aħjar, nsiru nafu aħjar ix-xogħol tagħhom, il-kodba tagħhom, il-proġetti li jmiss u ħsibijiet tagħhom dwar dak li qed jiġri. F'dawn l-intervisti se nistaqsi wkoll mistoqsijiet li tibgħatu intom permezz ta' Twitter u l-Facebook ta' PEN Malta, l-organizzazzjoni tal-kittiba, ġurnalisti, pubblikaturi, artisti u attivisti favur il-libertà tal-kelma. Imma ngħaddu għal mistiedna tal-lum li fdatni b'dan l-ewwel podcast tiegħi li qatt tamilt, l-ewwel podcast ta' PEN Malta u għalhekk grazzi tal-fiduċja li tkun il-guinea pig tagħna Lara Kallejja, awtriċi żagħżugħa li ma l-ewwel xogħlijiet ippubblikati tagħha Lucy Min u kissirtu kullimkien mill-ewwel għamlet ħoss fiċ-ċriki tal-kitba. Ta' 35 sena Lara diġà rebħet il-premji li l-awturi Maltin joħolmu li jirbħu, il-Premju ta' Ktieb Malti u l-Premju Letterarju Ewropew. Lara, grazzi tal-li aċċettajt li tiġi fuq dan il-podcast. Qabel xejn ngħidu l-semmija fejn ninsabu. Jiena ninsab Nairobi, il-Kenja, fejn ngħix u nqatta' ħafna mill-ħin tiegħi. Għidenna ent fejn tinsab bħalissa u minn fejn qed tkellimna. Jiena ninsab Malta, nkun onesta ġejt l-isla għand ħabiba tiegħi għax ngħix with il-ħajn bħalissa ma tant hemm construction għaddejja li m'għandix garanzija li mhux se jkun hemm storju ma qiegħda Malta bħalissa Il-bini kullimkien bħalissa m'hemmx naħseb triq li tista' tgħaddi minnha li m'hemmx construction għaddejja fiha. Għalene, għatenna kantonieri ta' ma pjuttost highlighter jgħad kullum kien, imma. Ejdin naftit, inti għandek xi post partikolar fejn tħobb tikteb hemm xi kamra, xi tip ta' sitwazzjoni li ssiba aktar conducive għalik biex tikteb? Ara, idealment li nfittex li ma jkunx hemm distrazzjonijiet. Dik hija l-ewwel priorità. Ma tantx għandi l-lussu li ngħid ħammur nikteb hemmhekk. Jekk toħroġ barra sfortunatament ma tibda tara xejn bil-laptop ħabba dawl ta' xemx. So idealment ikun x'imkien ġewwa fejn tista' tagħmel kafè u fejn ma jitelfek assolutament ħadd. Dik hija l-aktar ħaġa importanti. Nixtieq ngħid li għandi xi post romantiku fejn ħobb nikteb, però onestament xi kultant iktar ma l-post ikun sabiħ iktar itelfek għax xi kultant trid ikollok post fejn huwa neutrali u li tista' tikteb. Infatti nħobb imur hemm ċertu kafetterijas immur fejn naf nista' noqgħod għall-kwiet u nitfa' l-headphones u ma jtellifni ħadd. Dik hija l-prijorità. U għandek xi ritwal meta tikteb, hemm xi affarijiet li jeħtieġ tagħmel jew li jeħtieġ isiru jew jkunu madwarek? Ara, l-proċess bħala ritwal in ġenerali mhux ta' ġurnata, bħala ritwal li nikteb dejjem nikteb dal-mod jiena. L-ewwel noħloq ħafna sentenzi u biċċiet ta' paragrafi kaotiċi li m'għandhomx jaħsmu ma' xulxin. Mbagħad minn chaos noħloq struttura li jkun hemm ċertu recurring theme u recurring storyline. Bħala li jkolli bżonn xejn ta' kafè u headphones. U dal-aħħar qbad xi ħaġa nesperimenta b'xi ħaġa li meta nkun irrid noħloq sentiment f'biċċa ta' storja qed nuża mużika klassika li takkumpanja dak is-sentiment nara kif toħroġ anke nara li s-sentimenti joħorġu iktar espressivi tipo allura qed nipprova dil ħaġa wkoll bħalissa. Interessanti il-mużika kemm isa tissettja t-ton le u jidher li inti tuża ħafna waqt li qed tikteb. Ovvjament mhux dejjem, xi kultant għandek bżonn tisma' il-kwiet ta' moħħok biex tkun taf x'hemm għax il-mużika fil-verità tista' tgħidilha distrazzjoni, imma xi kultant tista' tażla biex takkumpanja u l-emozzjoni toħroġ iktar. Ġifieri bilanċ nemmen li għandu jkun hemm bilanċ ta' diversi fatturi. U ħafna kafè nimmaġina. U ħafna kafè, ħafna importanti.
Lara, waqt li qed nirrekordjaw din il-poddata, fil-fatt għaddej il-Festival Mediterranju tal-Letteratura, avveniment importantissimu li jseħħ ta' kull sena grazzi għall-inizjament. Minkejja l-premji letterari li diġà rbaħt inti, premji kbar, inti isek tinsab il-barra, din osservazzjoni tiegħi, jien narak isek ftit il-barra miċ-ċriki tal-kidba biex ngħidu hekk, mill-ċirku il-kor tal-letteratura kontemporanja. Taqbel l-ewwel nett ma' din l-osservazzjoni? Iva, le, naqbel ħansemmi l-fatturi kollha biex nkun anka fair ukoll. Kemm il-darba individwi differenti anka mill-inizjament u hekk, speċjalment mill-laqda tal-Malti naħseb. Stidnuni, speċjalment meta ħareġ l-Ulzimin, kienu jistidnuni ċertu affarijiet, ċertu talks u hekk, dak iż-żmien kont nistħi ħafna u ċertu affarijiet għandi nistħi ma llum vera jekk ħada kont nistħi 70, llum nistħi 20 or 15. U naħseb kien hemm drabi fejn tajtilhom qalbu, jien ngħid le. Imma dik waħda. It-tieni ħaġa jiena kif bdejt nikteb dejjem kienet vera b'mod indipendenti fis-sens jiena qatt ma kont mitħla tax-xena tal-letteratura, dejjem fil-periferija, bħalma għandi ħafna affarijiet f'ħajti fil-periferija dejjem qiegħda hemma fin-nies inkellbimhom imma minix tal-qalba tiphom u fl-istess ħin għandi kuntatti tajbin. Allura, eżempju l-ewwel ktieb Claire kemm Manuel nifsu u anka Claire Azzopajdi kienet il-persuna li anka ppuxxjat il-pubblikatur li jemmen fija x'infatti l-ewwel draft għalkemm il-leħen tiegħi kienet hemmhekk inbidel ħafna u Claire Azzopajdi kienet editriċi vera tajba. So anka il-kitba tiegħi dejjem kienet anka fl-ambitu tal-attiviżmu u issa żviluppat dak il-mod u xi kultant ikolli nammetti inħoss ma naħsibx hija xi ħaġa intenzjonata ta' naħseb hija xi ħaġa consequential, però ninħoss xi kultant distakk li għax jiena l-letteratura mhijiex 100% ħajti. I mean, tant hemm affarijiet oħra. Ovvjament, xi kultant meta nipprova nirrelata inħoss li mhux dejjem nirrelata, nħoss li l-interaction hija xotta. Jkolli nammetti meta kien hemm il-Festival Mediterranju tal-Letteratura kont pjuttost sorpriża li ma ġejtx nistiedna, però having said that, il-focus dejjem ikun fuq letteratura mediterranja barranija lil minn xtutna, ġifieri dik hija r-realtà wkoll. Rrid naqbad ma' punt li qed m'iniex 100% fid-dinja tal-letteratura jew il-ħajja tiegħi mhix 100%. Xi tfisser dik fis-sens li inti diġà ktibt żewġ kotba, ktibt dram, il-kitba hija ċertament part importanti għax qed qatta ħafna mill-ħin tiegħek u qed tpoġġi ħafna enerġija fiha. Jista' jkun li titfisser li tħossok iżjed attivista milli awtriċi u qed tuża l-kitba bħala parti mill-attiviżmu soċjali tiegħek? Jiena ara aktar milli ngħid awtriċi naħseb kelma tajba hija kittieba. Għax awtriċi meta tikteb materjal għal pubblikazzjoni li ġeneralment jinbih. Però jien iktar ngħid li nitsa kittieba għax il-kitba jien nuża l-iktar mod possibbli. U b'mod attivist, ġeneralment b'mod attivist alla volja nesperimenta nara affarijiet oħra, però b'xi mod l-attiviżmu dejjem joħroġ. Li naħseb finalment tista' tgħidha għal ħafna letteratura li dejjem ikun hemm temi politiċi, hija inevitabbli naħseb. Però forsi tiegħi jkunu aktar forsi aktar ġew iċ-ċekk. Però
jien nuża l-kidba anka Facebook, eżempju, jien ma rajt forsi il-Gen Zs Facebook jaraw ta' xjuħ. Imma Facebook nuża ħafna biex naqla argumenti kbar, ġifieri, u nuża ħafna l-kidba biex inwassal il-messaġġ tiegħi, ġieli nagħmel omelija sħiħa, kif qal darba Ġammalija meta rrefera għalija dawn l-awturi idhom jġibuha fit-turi. Imma jiena inħoss li meta nikteb xi ħaġa b'tema politika għandi bżonn nagħmel statement li kemm jista' jkun jirrispetta kull naħa, allura dejjem nispiċċa nagħmel omelija ma rridu nsejħulha hekk. Lara, biex norbot ftit mal-kidba letterarja tiegħek. Ġifieri naħseb il-mistoqsija li rid nasal għaliha jien hija kif tinnavika f'baħar fejn naħseb li hija xi ħaġa li nħoss jien ukoll fejn wieħed għandu r-riskju li jkun iżjed didattiku milli artistiku. Inti għandek pożizzjoni politika ċara pjuttost fissa għalkemm miftuħa għal idejat u fl-istess ħin qed tikteb stejjer, qed tikteb romanzi. Kif tevita dak ir-riskju kbir li jista' jrendik irrelevanti jekk ħadd tispiċċa kif qed int tikteb omeliji? Mela, jiena bħala persuna inħobb ħafna nisfida lili nnifsi u ġieli kelli anka ċerti dilemmi politiċi fuq issues li ma bdejtx nifhem jew naħdel u challengeajt lili nnifsi. Inħobb anka eżempju meta ikun hemm tema li jien nixtieq nifhimha jew nħoss li qed niġġudikaha. Inħobb ħafna jkolli nies partikolari li naf li forsi għandhom ċertu ideat opposti tiegħi jew ħajċċellenġjawni u jkolli diskussjoni jew nurihom il-biċċa kidba li għandi d-dilemma u nililhom u nħoss niċċellenġjata. Nħobb anka nkun jien minni bħala karattru nħobb nkun l-avukat tax-xitan. Inħobb jekk ħanuri din mela qabel ma nuri din jien ħanuri dan u kollox fint storietuhom. Inħobb nuri kollox, ġifieri għalhekk nispiċċa nagħmel Assembja li mhumiex jaraw il-video ngħidulhom li urejtna lighter u l-tazza tal-kafè. Nħobb ħaninin anka eżempju nemmen ħafna fid-diskussjoni, ħafna nemmen fiha. Jiena eżempju fid-dinja ideali nemmen li nies li vera jien naf ħansemmi din kelma bombastika u perikoluża anka ningħadu ideat faxxisti eżempju nara li hemm nies għax da xi kultant ma tidħolx idea politika biss jidħol il-karattru. Ġieli hawn min kapaċi jiddiskuti u nemmen li xi kultant ninħabdu f'din il-cobweb ta' versus each other tipo u ħafna drabi jekk persuna taf tikkomunika għax da jista' jkollok l-ikbar soċjalist li mbagħad meta jiġi biex jitkellem aggressiv, violenti ma jafx jaqgħu defensive. Nemmen li għandhom jeżistu pjattaformi ta' safe space li jiġu diskussi ċertu temi li huma forsi xi ftit skomdi u hemm ħafna kontrast, eżempju nemmen anka femminizmu, nemmen li femminizmu, eżempju jien nixtieq ħafna li tiġi kreata din pjattaforma fejn l-irġiel ħossuhom safe jivvoiċjaw il-concerns tagħhom mingħajr ma jħossuhom li ħajġu attakkati eżempju, jkun hemm dan healthy discussions, insomma, il-punt tiegħi għax mort in-naħa l-oħra. Il-punt tiegħi li niċċallenġa ħafna lili nnifsi. Dak huwa ċar. Dak huwa ċar Lara. Naħseb li nixtieq nesplora ftit iżjed huwa għax dak li qed issemmi int xejn huwa
naturalment sa jimbuttak biex tikteb letteratura jew kitba letterarja, tista' jkollok diskussjoni ma' faxxisti ma' femministi fuq Facebook, fuq pjattaforma, fuq xi panel fejn tħossok sejf jew ma tħossokx. X'inhu li imbuttak biex tikteb kreattivament? Għaliex għażilt din mhux pereżempju tikteb essays? Ifhem, dawn is-sitwazzjonijiet actually jgħinu dawn id-diskussjonijiet jgħinu ħafna, però jgħinuni ħafna l-istejjem ta' kuljum tan-nies. Eżempju, kissirtu kollhom kien ġej anke minn post fejn jiena kont eżempju nintafa' ħafna job bars ħafna fis-South kont inkun issa kelli l-ħabiba tiegħi kienet taħdem fil-kċina, ġieli kont immur ħdejha eżempju, kont immur wara eżempju meta tlesti, ġieli kienet tlesti wara nofsinhar whatever, u kont immur hemmhekk nieħu din kienet taħdem postijiet differenti fis-South, dejjem kont immur ħdejha. U l-karatteri li tiltaqa' magħhom u l-istejjer tibda tinduna kemm aħna kollha ugwali hemm dik is-sens ta' affinità tipo. U ma nafx daw ħafna stejjer u daw ħafna sitwazzjoni differenti jiena bħal persuna nħobb enerġiji differenti u narani mingħajr x'isema niftaħar taf ġalla. Imma narani nħobb nirrelata ma' kull tip ta' persuna minn kull tip ta' ħajja. U dawn huma l-affarijiet li jinspirani, m'hemmx xi ħaġa waħda li tinspirani, m'hemmx da nista' nkun qiegħda fejn il-baħar u l-idea romantika li tiġik idea u ġieli ġast waqt li qed issuq fit-traffic, tidaj fit-traffic u tiġik idea ta' fimt ġifieri. Imma jiġu inspirati mill-kondizzjoni umana u mill-istejjer li nisma' u minn dak li nkun għaddejt minnu jien ovvjament u li nipprova dejjem fid-dwejjaħ tagħna nippruvaw insibu sentiment komuni ma' nies ta' madwarna biex ma nħossunix waħedna fid-dwejjaħ tagħna. Allura dejjem din it-tfittxija li tirrelata mad-dinja ta' barra. Immaġina wkoll dal-karattri li qed issemmi li wispabbli fil-kitba huma kitba kreattiva huwa l-iktar mod kif tista' toħroġhom, tista' tagħmel il-ġustizzja magħhom f'ċertu sens li toħroġ il-livelli differenti beyond is-superfiċjali il-font ta' daw il-karattri. U inti semmejt kelma tajba, didactic, u vera jiena xi kultant għandi infatti il-pubblikatur tiegħi fl-aħħar ktieb meta kien għamilli l-editing notes kienet hawnhekk qed tikkritika, hawnhekk qed tikkritika, hawnhekk qed tikkritika. Titkellmu fuq il-Merlin li ppubblika żewġ romanzi tiegħu. Eżatt. Il-nota anke nara l-kitba tiegħi ġenerali nin-nota li ġieli nippritika. Allura llum nipprova qabel ma nippubblika nħares lejhom qed ma jiena nippritika. So għandi din imma kemm jista' jkun alla volja nieħu dat-ton u nipprova niċċalenġjah dat-ton. Niċċalenġja l-idejat tiegħi u nipprova nkun inklusiva ta' idejat li niċkomda bihom, nipprova nirrappreżenthom. Semmejt punt, ġiex punti, qabel ftit ilu semmejt lil Claire Azzopardi li għenitek ħafna bil-editjar u li anka Chris Gruppetta tal-Merlin immaġina kellu wkoll xi daqsxejn ta' feedback. Li huwa żvilupp pjuttost reċenti fil-kitba Malti, fil-pubblikazzjoni f'Malta, fis-sens li għal ħafna snin kellek ħafna awturi waħedhom jippubblikaw lilhom infushom jew jsibu pubblikatur li b'nofs kedda joħroġ ktieb u fuq l-iskaffa għandna qisu xi ħaġa nofs leħja biex niftehmu. Mentri dan li qed issemmi int li għandek nies u li tħares il fuq lejhom tirrispetta dak li jgħidulek u tħossok komda magħhom u li anke pubblikatur li jesiġi li l-għamlu li hemm jgħidlek isma' hawnhekk qed tippritka, hawnhekk qed tikkritika, hawnhekk m'intix qed tgħid l-istorja imma qiegħda
tatini teżi speċi ta' li huwa importanti ferm, speċjalment outreach żgħira bħalek li għada toħroġ issa jilek iktar minn 6 snin li ħriġ l-ewwel ktieb u però nħoss anke għalija huwa importantissimu li jkollok xi ħadd li tista' tafda li qed jgħinek toħroġ prodott aħjar li jiġri f'kull tip ta' arti oħra mill-aħħar. Grata ħafna li għax anka tipo li Kristess xilana tabat il-draft kienet nerġa' ngħid il-leħen tiegħi hemmhekk kien, però tant kienet għadha prematura fil-verità u snin wara Chris għalli Claire puxjatni ħafna tipo li biex nemmen fih. Għalli jena stajt nara l-vuċi tiegħek, għalli mama il-draft tipo kienet tant għada early stages li mbagħad Claire taħtni feedback u mhux feedback, mhux ġifieri tirranġali, just feedback tipo għal x'inti tajt, jew isma' dik klixé, jew għalhekk dan kummenti, u jena ġalibni naħseb ħafna minn draftek, ġibtu draft kompletament differenti, 50 xhur. Dak il-guidance jena kienet kruċjali għalija, u għadina naf li nħobb nsemmi ħafna ma menx tagħmel, u anka grazzi għal Emanuel Mitsut ukoll għax jena kontx nemmen fil-kabbat tiegħi, ma darba kien hemm persuna ma nafx hekk tafix illum ma nafx x'sar minnu dal-bniedem, kont nirrispetta ħafna l-poeżija tiegħu ċali prima u kien qabad u bat xi affarijiet li kont bat lilu lill-Emanuel Mitsut mingħajr ma qallili. U Emanuel kien dejjem jkun nistina għamlu Emanuel, kien joqgħod jibgħat li kull 6 xhur inti tikteb jiena ejja ikteb u anka thanks to him li jiena kelli ċertu forsi anka għala Claire kellha li tari kollha għandi l-idea ta' let's push Lara speċi, so I'm very grateful. Jien stess nista' nifhem eżattament x'intejt għax li jkollok dawn il-figuri f'ħajtek li jippuxjawk, li jemmnu fik, li anka fejn qed jgħidulek li m'intix perfetta, ovvjament il-perfezzjoni trid 20 ta' snin biex tilħaqha. L-importanti il-motivazzjoni li jħalluk li jagħtuk u l-tip ta' gwida, però qabel xejn il-motivazzjoni morali li dak li qed tagħmel huwa importanti jeħtieġ kompli tagħmlu. Importanti ferm. Eżatt. Nifukaw ftit fuq Lucy Min la tkellimna daqshekk dwarha. Vuċi friska, ġdida ta' tfajla timraħ tiskopri l-ħajja, għandha vuċi franka ħafna fejn jidħol u frankament importanti li naraw anka fil-kodba bil-Malti fejn jidħol sess, użu każwali ta' droga, il-bżonn li taħrab minn Malta. Ejdenna ftit din dak l-ewwel romanz tiegħek li kif qedtilna inti beda bħal kull romanz beda b'draft mod u spiċċa elaborat ħafna iżjed. Ejdenna ftit iżjed fuq il-background ta' din Lucy. Ovvjament, bħalma jaf kulħadd Lucy hemm ħafna Lara fiha. Mhux kollox hemm ħafna Lara. U nkiteb anke fi żmien fejn jiena kont qed inkisser ħafna qed tixreddja ħadik hija l-kelma, nixreddja kont fil-proċess li ħanibda nixreddja għam traumi tal-passat tipo li ħanibda nkan immatura u Lucy Min kienet dik l-awareness imma fl-istess ħin tant għadha friska mill-adolescenza tagħha. Fl-istess ħin kienet anka jiena naħseb li xogħlijiet normali jkunu personali ħafna li anke karattri jkunu jirriflettu ħafna lilek. Nerġa' ngħid li tstejjer hemm ħafna minnhom fit-tizji, però jew mżewħa jew toned down ukoll.
għax ir-realtà kienet iktar kera, imma il-medju snin ġie impost fej inħoloq dan il-karattru li hija karattru li hija karattru li qed tipprova tqela lin-nies qed tagħmel ħbieb man-nies isma' jiena hekk nagħmel hekk. Kisu dan karattru li anke nħoss li alla volja vuċi u l-kliem ħarġu b'mod naturali għax jiena minni persuna mhux żbukkata li dejjem ngħidha din il-kelma, jiena minni persuna m'għandux mal-lewża għax nara ħela ta' ħin meta toqgħod iddur mal-lewża. Infatti il-kitba tiegħi ma tantx hija metaforika u deskrittiva, hija pjuttost taġġel. Kont kuntenta ħafna li kien hemm element ta' shamelessness kif nista' ngħidha bil-Malti, nemx nistħija mill-vjaġġ personali ta' mara li l-istejjer tagħha ta' tfal li tisir mara li l-istejjer tagħha finalment huma komuni, l-istorja tagħhom m'hemm xejn straordinarju, ma l-element straordinarju nemmen flus li min kien ma rridx ngħid straordinarju għax-xogħol tiegħi, imma l-element sabiħ kien tal-muslimin kien kif titkellem anke tajt l-ikbar affarijiet oxxeni li forsi inti fil-ħajja personali tiegħek ma tazzardax tagħmilhom. Imma tant titkellem b'mod uman li inti ma tiġġudikaħiex. Diżinibita, naħseb dik il-kelma, le diżinibita. M'għandix l-inibizzjonijiet tat-tabu li jinsibu ħafna anke fil-kitba Maltija, għax dan qed ngħidu fuq kitba hawnhekk qed nitkellmu fuq ktieb illi inti qed tpoġġi fi kliem il-ħsibijiet tiegħek li nistgħu ngħiduhom lil xulxin meta qed nieħdu pinta birra jew qed nieħdu kafè. Imma li naħseb dak li qed tispjega inti huwa importanti fis-sens li għandek karattru normalissima, però diżinibita fil-rakkontar, fl-artikolazzjoni ta' dak li tħoss, le? Eżatt, toħloq sens ta' familjarità għax topics li s-soltu mhumiex aċċessibbli bħal sess, użu każwali ta' droga u diversi affarijiet oħra dak iż-żmien anke naqa' saħħa mentali daħlet li iktar milli jiġu diskussi jew ppreżentati b'mod ta' ribelljoni tipo jiena naf li inti kontra hekk mela ħa nirribella u ħanajjat u ngħid jiena d-dritt tiegħi le mod kien li qed nitkellem miegħek għax inti kapaċi tismani, jiena ħa nittrattak ta' persuna li kapaċi tismani. Infatti it-ton tal-muslimin huwa kollokvjal ħafna. So naħseb dik li kienet għax nerġa' ngħid l-istorja ma kienitx m'hemm xejn speċjali fiha. Hija ton tagħha. L-istorja per se hija r-riżolta li inti qed tagħti ħafna trufijiet li ma jingħalqux. Hemm osservazzjonijiet fuq il-missier, il-figura tal-missier, il-figura is-sess fil-żożija. Hemm silta qasira ħafna li nixtieq naqra li naħseb din hija waħda mill-qawwiet l-strengths tiegħek bħala kittiba. Fejn tgħid meta l-Malti jitkellem fuq is-sess qisu tifel ta' 12 jirrakkonta b'nofs taħir u b'nofs mistħija l-ewwel masturbazzjoni. Ma nafx forsi f'dak ċokon u l-geġwiġija għas spazju biżżejjed biex naħsbu biżżejjed fuq is-sess. Din hija waħda mill-ġemmi li joqtuni osservazzjoni tant kruda, tant f'wiċċek kif qed naħseb tiġbor ftit dak li kont qed tgħid inti. Il-vuċi ta' Lucy hija il-vuċi ta' Lara by and large li qed titfalna dawn il-osservazzjonijiet direttissimi mingħajr ħafna tidwir mal-kelma dwar fost l-oħrajn is-sess u kif niddiskutu f'Malta. Isna tfal żgħar bażikament qed tgħid inti. Fuq kif sirtu kullimkien għandi kurżità.
x'impatt jekk kellu il-Premju Ewropew fuqek? Żiedlek l-opportunitajiet bħala kittieba, ta' iżjed openings, ta' iżjed ispirazzjoni, ta' iżjed flus, għal x'biddel f'ħajtek dan il-premju? Inħoss li bħala premju vera seta stajt niġi puxjata ħafna iktar, kien hemm anke ċansijiet ta' firri u hekk imma kif nafu sew il-fondi qegħdin hemmhekk kollha ma il-medjokrità li ma nagħtix tort minnu medjokri f'dawn l-qisma għax tant hemm burokraziji li ma nagħtix jien naf min jaħdem u ħadem f'sistemi fejn on paper hemm ħafna fondi, hemm ħafna booklets koloriti, ma tant hemm proċessi burokratiċi inti eżempju ġifieri da eżempju bħala parti mill-premju anke kont intitolata li nagħmel attività biex nippromovi l-letteratura tiegħi f'Malta. Biex saret din l-attività kelli nippuxja jiena mhux għax il-persuna li kienet titħoss jekk ma ppuxjatx, imma x'tant kellu jgħaddi minn burokrazija biex ikollu l-go-ahead anke ta' fondi u hekk li l-events fiċ-Ċina bil-persistenza tiegħi u il-flyer u l-artwork sar ta' din l-event sar ġimgħa qabel l-attività. Rrid nkunu ngħidu kollox ukoll kansilir il-Covid allura kien hemm ċertu restrizzjonijiet li rridu jiġu konsiderati wkoll, però min jekk il-premju seta' jistreċċja l-opportunitajiet hekk. Ġew streċċjati hekk, però definittivament in ġenerali b'mod dak il-lat estetiku ejja ngħidu hekk. B'mod personali ovvjament tani ċertu notajt li forsi ġieli jkun hemm etik ċertu forsi naqra iktar awtorità, ma naqbilx li għax inti rbaħt premju għandek iktar awtorità. Fil-verità hemm ħafna awturi ma ħadux il-premju u narhom awturi li nħares il fuq lejhom u narhom ħaqhom daqshekk mhux iktar minn min premju bħal Loren Vella eżempju jiena għaliha Loren Vella hija hekk waħda mill-lat Maltin tal-kitba għax irnexxielha toħroġ mill-bubble komuni tan-narrattiva Maltija eżempju u naħseb il-fatt Xi tfisser biha eżatt il-bubble komuni tan-narrattiva Maltija? Interessanti dak. Li toħloq narrattiva twila, eżempju, li toħloq karatteri komplessi li jkomplu, li toħloq narrattiva simili ta' kitba li tara iktar internazzjonalment aktar minn lokalment li għandek xogħol komplut li għandha torek irba tagħha hemm temi politiċi mhux in your face imma hemm temi politiċi b'saħħithom imma jirnexxielha toħloq din l-istorja ta' karatteri b'saħħithom u dewwemija ħafna. Eżempju l-iktar eżempju brillanti tagħha kien Rocket. Mhux il-kitba kollha tagħha ħarġet ma' Rocket din il-ħaġa jiena Rocket huwa kapolavur li mhuwiex apprezzat biżżejjed. Għax din il-persuna rnexxielha toħloq narrattiva li hija lokali, hija ambjentata f'kuntest lokali, hemm dik element ta' dystopian u nostalġija, karatteri huma b'saħħithom mhux karatteri huma konstanti b'saħħithom konsistenti. Jiena meta nara Rocket jiena hija xi ħaġa li tinspirani. Jien billi rbaħt il-premju ma rridx jinwaqqa l-premju għax
napprezza u nemmen li għandek il-battajba, però mhijiex xi fadal li ħafna x'nitgħallem u nittama li kull awtur jirrealizza li fadal ħafna x'jitgħallem, infatti jiena ma tantx ktibt. Għandi xi 5 xogħlijiet differenti kompletament mibdijin u ma komplejtux. Niġu għalihom. Però fuq kissirtu kull imkien, aħna qegħdin nitkellmu issa wkoll dan inkiteb sentejn ilu, però llum qed nitkellmu fil-kuntest ta' inkjesta pubblika fil-qtil ta' Jean Paul Sofia, fil-kuntest ta' istituzzjonijiet li tkissru li suppost qegħdin iħarsu ċ-ċittadini, qed iħarsu l-ħaddiema, qed iħarsu is-soċjetà u għandna kulħadd għal rasu, kulħadd mirdum min f'daru bil-kostruzzjoni ta' faċċata kif kellek fid-dar inti għal vittmi bħal Jean Paul li nafu ismu ma meluf oħra li ma nafux bihom illi ma nisimgħux bihom. Allora f'dan qed nitkellmu wkoll kissirtu kull imkien kważi jista' jkun l-slogan tas-sitwazzjoni tagħna politika manka ta' pajjiżna fejn għandna awtoritajiet li suppost qed jipproteġuna qegħdin fil-verità jipproteġu il-mafja u l-politiċi li jimlew bwiethom mill-kriminalità. Kif tħossok? Tħoss illi inti isek imbuttajt ktieb li fil-verità sar iżjed relevanti milli kont tistenna? Le jiena nemmen li però din hija opinjoni personali ħafna u biased ħafna. Jien nemmen li kull kittieb għandu responsabilità politika, nemmen li kull artist għandu responsabilità politika. B'xi mod dejjem toħroġ il-politika b'xi mod ġieli b'mod sottili ħafna imma kontent ovvjament li għamel ħoss ovvjament għax ġejjin anke ninstejjer sitwazzjoni disperament jiena attivista fil-moviment graffiti, però għamel statement li dil-aħħar xhur bil-kemm mort għalla volja tendi kollox xogħlejn bil-kemm mort laqgħa għax dis-sena insomma ħafna affarijiet imma meta tara r-rabja u infatti kollega attivisti tiegħi jarawhom aktar fil-viċin meta waqgħu fil-lezz ta' kwarda manġa takkjaw magħhom smajna l-istejjer tagħhom raw x'disperanta faċli tara xi ħaġa fuq it-television. L-ammont ta' distruzzjoni m'hemmx għalfejn taqa' binja ta' biex nifhmu m'hemmx għalfejn tiġri xi ħaġa katastrofika tal-bini ta' Gwarda Manġa biex nifhmu kemm hi katastrofika anke ġest li qomt filgħodu. Kellek ġurnata ta' ħaġa stressanti. U tara ħanqum filgħodu ħanibda ġurnata bit-tajjeb. Tibda ħatieħu bela kafè u tisma' chaser għaddej. Mur issuq il-karozza u tara il-krejn hemmhekk u il-triq sħiħa. Tajt alright, ħanieħu nifsil ġewwa u nuża l-meditation li tallimt biex jiena nikkalma u ma noħux affarijiet ġewwa. Tagħmilha tikkalma tgħaddi kwieta xejn triq oħra magħluqa. Ħanin finalment. Fimt, ħanin hija madwarna il-ħaġa u jien ninħaraq ninfirdu bil-streama partiti għax ħasra l-ħajja ta' kulħadd taffettwa u relevanti jekk kienx lejder fil-gvern jew nazzjonalisti fil-gvern għax anke jekk jitilgħu partit ieħor l-istess ħajamlu. Issa forsi inti tgħidli xi lejder għamlu aktar mill-oħrajn jew l-oħrajn ħajamlu aktar mill-lejder. Irrelevanti l-istess prioritajiet hemm għax l-istess mafja hemm tnexxi. Ma nixxi nies. La, fuq il-punt li tissemmi, fuq il-punt li skużani jaħarbilna l-ħin diġà tkellimna l-ħafna, però
din l-idea tas-servilizmu lej il-partiti li wieħed irid jappartjeni għal wieħed jew ieħor u jiddefendih akkosta kollox, anki jekk qed taqa' triq tiegħu u saret diżastru. X'tagħmel minnu illum fl-2023 Malta fl-Ewropa u saru tant affarijiet, kon nemmen li ġenerazzjoni żagħżugħa sa tkun aħjar minn hekk imma ma jidhirx. Le, dan naħa fil-fatalizmu, jien ottimista maħx. Imma, eżempju, għana n-notaw graffiti naħdmu ħafna mal-villaġġi differenti, ġifiri, il-Mars għal-Birgu mitilajn, li Bdiewa u taħmu għal-bdiewa. Letteralment, ma kolħat. Le, tara, li mbagħad meta ħaġa tiġri u għat-tirikat tal-villaġġ tagħhom, rajna ħafna nies li bdew jikkritikaw il-partit tagħhom stess. U ħadd jgħid iż-żieb, m'hemmx tagħmel, imma qabel ma kontx tgħid, m'hemmx tagħmel titħares il quddiem. Jekk qabel ma kontx tgħid, whatever, illum qed tgħid, nara nimxu quddiem. Fi qed tara dik il-bidla, qed tara dik il-bidla. Le, tara ħafna nies li eżempju iżommu ma' dal-partit, eżempju mbagħad tiġri xi ħaġa at their doorstep jew fil-villaġġ tagħhom, jibdew jaħsbu b'moħħhom u jgħidu ara mela vera jista' jkun li jien mis-social media Jista' jkun li mis-social media tnara iżjed għax jien ngħix barra, allura nara iżjed l-estremi ta' min irid jikkritika bil-fors il-gvern u min irid bil-fors jaqbad għalih. Il-social media mhijiex realtà, ngħidlek is-social media dal-petel li inti tfal xi ħaġa. Kif l-ewwel komment narah jien huwa dak il-persuna li ħajdetermina l-enerġija tal-kommenti l-oħra. Jekk wieħed ħajkun pożittiv mela l-oħrajn ħajkunu pożittivi, jekk l-ieħor ħajkun negattiv iżna il-maċ ta' bend insomma. Mbagħad ikun hemm xi tlieta l-avukat tax-xitan jippruvaw. Apparti l-echo chamber li tispiċċa tkellem lin-nies li jaħsbuha bħalek u mbagħad jidħollok dak l-individwu li ma jaħsibx bħalek u mbagħad jaqlek importanti nara l-komunikazzjoni għandha tkun kull kien. Jiena nut li ħadd impellem lilek jekk inti taħsebha bħali. Jiena irrid li graffiti għalhekk qed tagħmel xogħol tal-ġenn u għandi sħabi ta' graffiti jaħdmu ħafna fuq għadil ħaġa li finalment tinżel l-komunità. Inutli qiegħed hemm fuq u tħares l-isfel lejn din l-ignoranza tan-nies u whatever. Kulħadd għandu l-istorja tiegħu. Fl-opinjoni tiegħi m'hemmx ignoranza hemm privileġġi biss u jgħid ċerta ignoranza xi kultant imma jridu inti taħdem ma' nies u naqseb li għandna jkun aktar pjattaformi biex u safe spaces biex dawn l-ideat kontrastanti nitalbu jkunu dawn postijiet safe u niddiskutuhom. Għax finalment għalhekk jeżisti dan il-laħiżmu tal-partiti għax ma jkunx hemm komunikazzjoni, ma jkunux jkunu fimt. Lara, fil-qosor. Għaxet jiskadirna l-ħin. Temmen, inti semmejt kemm il-darba li l-importanza ta' safe spaces fej wieħed jista' jiklexxja l-idejat, jikkonfronta l-idejat. Temmen l-ewwel li l-kitba, l-letteratura, l-kotba huma parti minn dak is-safe space, tħossok safe tikteb jew tista' anka hemm ir-riskju li anka tkun cancelled minħabba l-kitba tiegħek u kif tħossok dwar hekk. Mela. Nenna li kitba hija pjattaforma tajba. Din li tiġi kkanċellata ma fiha xi ħażin, fis-sens jekk dak li qed tgħid, jekk qed tgħid ċuċata, sorry bil-Malti, jekk qed tgħid ċuċata, eżempju jiena m'iniex ħanissi ngħid, jien riċentement jiena biss għal-Rozjan Kutajjer, alright? Ħabba dawk il-messaġġi li ġew leaked, okay? Jiena kienet l-ewwel reazzjoni tiegħi, okay? U biss li għax ħassejt li kien attakk sessista jew. U anka ovvjament hemm ċertu stejjer personali u kien hemm anka reaction personali lejn dik il-ħaġa. Ma so what? My argument was cancelled għalax l-argument tiegħi kien ħaqqu jiġi kkanċellat.
fis-sens, imma jekk l-argument tiegħi mhux tajjeb, mela huwa tajjeb, mela jiena U ġie kanċellat għaliex kont konfrontata bl-argument li dak li wettqet huwa fl-interess pubbliku u jeħtieġ inkunu nafu dwar. Ma dik hija l-problema li wara jiena Astra, kemm inżommu mal-idejat tagħna, kemm aħna vanitużi mal-idejat tagħna li finalment tajt jekk ħatibqa' teħel mal-punt tiegħek, ma jiena ċinu l-punt li niddiskuti miegħek, għandna bżonn nkunu inqas vanitużi fil-idejat tagħna. L-idejat tagħna finalment huma perception li tista' tkun qrajt 50,000 ktieb. Imma finalment dejjem l-argument dejjem jiżviluppa, biex dejjem jiżviluppa dejjem trid tiċċallenġa lilek innifsek u jekk hemm bżonn li l-argument tiegħek jiġi kkanċellat, mela inti tkun. Naħseb id-distinzjoni li nagħmel hemmhekk kieku jien hija li inti l-argument jekk mhux qed jiġi kkanċellat, inti miftuħa u qed tirrevedi l-idejat. Kkanċellat nifhem iżjed tipo l-esperjenzi li kellna b'ċerta kodba bħal ngħidu Roald Dahl pereżempju li f'daqqa waħda qegħdin jarġgħu jiktbuhom mill-ġdid jew ħassru partijiet minnu għaliex mhumiex lesti jiddiljaw b'dik it-tip ta' lingwaġġ li għalija huwa suspettuż u huwa kompromettenti għall-art innifisha. Però Lara, ejja nikkonkludu wasalna lejn l-aħħar. Importanti fuq qed taħdem bħalissa u x'tista' tgħidilna dwar dak li qed taħdem fuq. Mela, ara bħalissa qed naħdem fuq monologu kon ġamil ta' darb'oħra, ħajkun hemm 3 monologi fuq nisa ħajsib fi żmien il-ġimgħa tan-nisa. Qed naħdem fuq monolog qed naħdem ma' Charlotte ta' Fraġġ ħadd immexxi il-daw ħanitkellem anke fuq il-qagħda ta' mara li għaddejja minn menopawża kemm stigmatized u kemm she's not understood tipo. Sorry nagħmel ma' kliem bil-Ingliż. Kemm xi kultant hija ġudikata. Dik waħda bħalissa wkoll ħanagħmel collaboration ma' visual artist Matthew Kassar ħanagħmlu exhibition fuq nuqqas kif l-identitajiet huma shifting ħafna fid-dinja maġġa ta' social media u ħajkrea l-materjal u jiena ħanakkumpanja l-materjal tiegħu bil-kitba. Ktibt anka storja ta' tfal li għax dal-aħħar qed iġobni dan il-ġeneru ta' kitba illustration books li jkunu ta' tfal ma jkunu aktar speċi ta' nkammirati għal kbar. Dal-ġeneru skoprejtu dal-aħħar fis-sajt fih u krejajt din isa poezija hekk ma' poezija vera sempliċi hekk rajt ta' tfal jekk iridu ngħidu hekk. Imma qiegħda biħaltej nippubblika ħiex qed nitar nippubblika waħdi għax nixtieqha tkun anke b'ċertu mod. Ma nafx x'se nagħmilha. Xejn hekk ħafna u anke bdejt storja oħra imma sajli 6 xhur ma naħdem fuqha ħafna affarijiet u ftit ħin. Hemm l-affarijiet fil-forn li qed jinħmew li jagħtini sodisfazzjon kbir u li ċert ħafna mis-semmija tagħna kuntenti u eċitati biex jaraw ix-xogħlijiet il-ġodda tiegħek li ġejjin. Grazzi ħafna Lara ta' dan il-ħin li tajtna tal-li wkoll fdajtni b'din l-ewwel poddata tiegħi li qatt tagħmilt nittama li I lived up to your expectations. Grazzi ħafna Lara. Grazzi wkoll lis-semmija tagħna li bis-saħħa ta' Lara se jibdew iseguna. Ta' kull ġimgħa se nirrilaxxaw episodju ġdid ta' dan il-podcast Antenni Suspettużi. Fil-poddata li jmiss se nitkellmu ma' Ryan Falzon, l-awtur li ħareġ is-sena li għaddiet bl-ewwel romanz inkredibbli tiegħu Sajf. Ħalluna l-mistoqsijiet għal Ryan u l-kummenti tagħkom u anke osservazzjonijiet dwar dak li qalet Lara fuq it-Twitter u l-Facebook ta' Pen Malta. Infakkarkom ukoll biex tissieħbu f'Pen Malta jew tagħtu donazzjoni ibatulna email fuq penmalta@gmail.com u nweġbukom minnu fih bid-dettalji. Niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.